Id-din skandalusta tl-esplarijiet qed iwassal għal sitwazzjoni li qed taffettwa lil kulħadd hekk fil-poplu Malti Għawxi qed jibqa' jinstera il-miljuni. Kien dan il-messaġġ li wassal il-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għal Ġustizzja Ker Aquilina u mid-Deputat Nazzjonalista Adrian D'Elia. Ker Aquilina ma referenza għall-artiklu li ġie pubblikat fit-Times of Malta miktub mill-President ta' Stewart Healthcare illi fih ta' tirendi kont dwar id-deal ta' tl-esplarijiet. Huwa spjega kif dan l-artiklu jammetti seba' affarijiet fossum li d-dil ma kienx pjanat sew għax sar mingħajr ħsieb u ma kienx favur il-poplu Malti. Vajt isħolqu kumpaniji biex jgħattu l-abbużi u ma kienu qed iżommu l-ebda kontijiet ta' dak li kienu qed jonfqu. Amma tsew ikolli vajt iżingħataw il-miljuni ta' euro u ħadd mill-gvern ma kien qed jiċċekka x'qed isir minnhom. Apparti dan kemm vajt kif ukoll Stewart ma wettqux l-obbligazzjonijiet illi kienu ntrabtu illi jwettqu. U quddiem dan kollu il-gvern ma għamel xejn biex huma jwettqu dawn l-obbligazzjonijiet. Għalhekk dan kollu juri li d-dil huwa wieħed li falla kompletament. Din is-sitwazzjoni ta' tħassib kbir, din is-sitwazzjoni li hija kompletament inaċċettabbli, din is-sitwazzjoni li l-gvern irid jindirizza, l-gvern irid jagħti rendi kont tas-sitwazzjoni x'inhi għax din is-sitwazzjoni gravi li teffettwa s-saħħa ta' kull persuna Malta Maltija Għawxija li kollha bżonn tirrikorri fl-isptarijiet pubbliċi. Minnaħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Adrian D'Elia qal li l-poplu Malti Għawxi mhux se jibqa' jaċċetta li minn ma jgħidlux il-verità kollha u jisirqu. Huwa fakka kif ftit tal-ġurnat ilu fil-Parlament kellem dwar is-seba' dnubiet illi jagħmlu Vitis u Stewart. Adrian D'Elia qal li dan il-kuntratt li qed jisraq lil Maltin l-ewwel sar minn Vitis u wara għadda għan Stewart. Għalhekk l-ammissjonijiet kollha qed joħorġu mill-artiklu li kien ippubblikat fit-Times huma missjonijiet illi jgħoddu kemm għal Vitis kif ukoll għal Stewart u għall-gvern. Huwa saħaq li Stewart naqsu milli jwettqu dak li kien mitlub minnhom u matul dan iż-żmien kollu il-gvern baqa' jħallas il-miljuni fis-sena minkejja li ma ħax xejn lura. Adrian D'Elia qal li dawk kollha li fil-budget ivvutaw favur il-flus li se jingħataw Stewart huma kompliċi fid-berbi u s-serq ta' flus il-poplu. Għandna l-gvern inkapaċi maqbut illi kulħadd jaf. Anzi, il-partijiet involuti iddikjaraw illi dan huwa kuntratt li kien falla, li huwa kuntratt fraudalenti u l-gvern xorta qed jibqa' jħallas. Jibqgħu jiddiċiedu l-barranin u jibqgħu ċaħdu mill-poplu Għawxi. U Malti id-drittijiet, it-taxxi u dak li hija s-servizz tas-saħħa tal-aqwa kwalità. Maria Franca Lanza, Annet News.